kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. Il-Ħadd it-Tajjeb. Illum 24 ta' Settembru, il-25 ħadd ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-qudiesa mill-Knisja tal-Kunvent tas-Sorijiet Franġiskani fl-Imsida iddedikata lil San Franġisk t'Assisi. Immexxi l-qudiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin fil-Knisja sabiħa ta' San Franġisk tas-Sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu. Nixtieq insellem lill-komunità sabiħa ta' dawn is-sorijiet li għal tant snin u għadhom ukoll jaħdmu fid-djoċeżi tagħna f'tant oqsma. U nitolbu għalihom biex il-Mulej jkompli jberikhom vokazzjonijiet u bil-qdusija. Illum ukoll l-għaqda tal-anzjani tfakkar l-10 anniversarju tan-nanniet. Mitwaqqif tagħha nsellmulhom, insellem ukoll lill-anzjani speċjalment in-nanniet li qegħdin iseguna permezz ta' din it-trasmissjoni fuq TVM anke fuq il-mezzi l-oħra diġitali. L-aħwa illum il-Mulej ibeżbżilna naqra widnejna. Għax kultant aħna nippretendu li se jkollna xi premju ikbar minn ta' ħadd ieħor. U l-Mulej jgħidilna intom ma jimpurtax tħallu naqra f'idejja jekk jogħġobkom. Mela ta' kemm il-darba ippretendejna li aħna iżjed bravi minn ħadd ieħor. Allura għandna bżonn biċċa kejk ikbar. Nitolbu maħfra l-Mulej. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naturġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. U li Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Imen waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi d-nubiet tad-dinja inqat talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-yemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen.
nitolbu. U Alla inġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamil li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jistoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari miktib tal-profeta Iżajja. Fittxu il-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femitu. Ħajerġa' lura għand il-mulej u jħenna għalih, għand tal-latana għax hu jaħfer ħafna. Il-femit tiegħi mhumiex femitkom, bit-tiraqat tiegħi mhumiex tiraqatkom, oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ogħla is-smewwiet mill-art, daqshekk ieħor huma triqati il fuq minn triqatkom, bil-femit tiegħi mill-femit tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Rib il-mulejn lejn kull min jisejjaħlu. Flimkien, rib il-mulej lejn kull min jisejjaħlu. Kull jum irid imbirkek, infaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej, ta' min ifaħru bil-bosta, bla tarf il-kobor tiegħu. Flimkien, rib il-mulej lejn kull min jisejjaħlu. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tiba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma' għamel. Flimkien, rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Flimkien, rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lil Filippin. Ħuti, Kristu jkun imsebbaħ fil-ġisem tiegħi, sew jekk ngħix u sew jekk immut. Għax għalija l-ħajja ta' Kristu u l-mewt rebħ. Jekk għandi nibqa' ħaj fil-ġisem, dan ifisser li għandi nagħti frott tax-xogħol tiegħi. X'naqbad nagħmel ma nafx. Ninsab bejn ħaltejn. Min-naħa l-waħda nixtieq nintemm u nkun ma' Kristu li jkun ħafna ħjar għalija. Min-naħa l-oħra jekk nibqa' ngħix fil-ġisem ikun ħafna ħjar għalikom. Ħaġa waħda ngħidilkom, ġibu ruħkom kif jixraq lill-Evanġelju ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej.
Mulej, iftħilna qalbna biex nifhmu l-kliem ta' ibnek Ġesu Kristu. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu din il-parabola. Is-sadna ta' smawit tixbaħ lil wieħed sit li ħareġ fil-għodu kmieni ħafna biex isib nies tax-xogħol u jħaddimhom fl-għalqa tiegħu ta' dwieli. Ftehim ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħathom l-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tliet sigħat. L-oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom marru intom kollha l-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru. Reġa' ħareġ għal xi 6 sigħa u mbagħad għal xi 9 sigħa u għamel l-istess. Għal ħabta ta' 11 sigħa reġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn. Qalulu għax ħadd ma qabadna. Qalilhom marru intom kollha l-għalqa. Għal-filgħaxija mbagħad sit l-għalqa qal lill-prokuratur tiegħu. Sejjaħ lill-ħaddiema u ħallashom. Ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa b'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fi 11 sigħa u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu aktar. Iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma u jitħallsu qabdu jgħemmu kontra s-sit u jgħidu daw tal-aħħar sigħa waħda għamlu u int qisthom bħalna li tabbejna bil-pis tal-jum u sħana. Qabeż is-sit u qal lil wieħed minnhom ħabib, min xejn ma nqastek jien, mhux dinar ftemt miegħi ħolli jmissek u itlaq. Lil dan tal-aħħar irid nagħtih daqskemm tajt lilek. Ma nistax nagħmel li rrid bi ħwejġi jien. Jew qiegħed tgħidha x'jien qalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Il-kelma tal-Mulej. Ma nafx jekk tiftakrux li fil-parabola li rrakkonta Ġesu il-ħadd li għadda semma it-talenti. Kien hemm wieħed raġel li s-sitt tiegħu kellu jagħtih 10,000 talent. U għedna li t-talent kien kejl tad-deheb jew tal-fidda. Illum jissarraf bil-miljuni. Mentri dan il-qaddej li sidu ħafirlu somma kbira ħafna, sab sieħbu ieħor li kellu jagħtih 100 dinar. U għedna li d-dinar kien il-paga tal-jum. Illum fil-parabola li jagħti Ġesu nerġgħu niltaqgħu ma' dan il-kejl ta' paga. Għaliex is-sit lil kull min ħadem fl-għalqa tiegħu taħ il-paga ta' ġurnata, taħ dinar. Fil-fatt, meta jiġi biex iħallas ta' lil kulħadd il-paga ta' ġurnata. Kien hemm min ħadem siegħa, kien hemm min ħadem satej, 3 sigħat, kien hemm min ħadem 11 siegħa. Kollha ħadu il-paga ta' ġurnata, imma min ħadem iżjed gerger. Illum kieku trade unions ma nafx jagħmlu b'din il-parabola, naħseb ikonna l-inkwiet jien. U għalina bis-sens attwali tal-ġustizzja u naħseb bis-sens ta' ġustizzja kif nifhmu aħna l-bnedmin. Il-parabola ta' Ġesu ma tantx tagħmel sens. U nħossuha kważi turtana, tniggizna ftit. U ngergru mal-Mulej, ma dan hekk inti tirraġuna hekk.
kellhom raġun dawk li ħadmu 11 sija meta rċivew l-istess bħal dawk li ħadmu sija u satej gergru. Imma l-Mulej jipprova jgħallimna xi ħaġa iżjed importanti mill-paga tal-ġurnata l-aħwa. Alla ħares min iħaddem juża il-kejl ta' din il-parabola mal-ħaddiema tiegħu għax ma jkunx ġust. Imma x'qed jipprova jgħidilna Ġesu illum? L-ewwel qed jipprova jgħidilna isma' jekk joġobkom ma' missieri toqgħodux tagħmlu l-kontijiet. Għax aħna li niġu l-Knisja ngħidu rożarju, aħna s-saċerdoti u reliġjużi nitolbu liturġija tas-sigħat, qudiem Ġesu biex minn qudiem ngħidulu jiena tajt ħadd bħalma għamel Pietru wkoll aħna ħallejna kollox għalik se nieħdu lura. Anke Pietru kellu di l-atteġġa se nieħdu lura, ħallejna kollox issa, se nieħdu lura. U Ġesu jagħmillu lista twila mbagħad jgħidlu flimkien mal-persekuzzjonijiet. Taqtax qalbek. U aħna imma għandna di tentazzjoni b'mod speċjali aħna l-Kattoliċi forsi, iżjed mill-insara l-oħra kollha, li nagħmlu l-kontijiet mal-Mulej. U l-Mulej jgħidilna isma' taf li ma kontantkom tagħmlu li tilqu dak kollu li jiena naqsam magħkom bħala frott tal-imħabba u l-ħniena tiegħi. U għalhekk nidraw li quddiem Alla jiena ħanagħmel it-tajjeb, ħanobdih se jkolli l-ferħ meta nobdih, meta naħfer, meta nagħti mill-qalb, meta xi tbatija noħodha naqra bit-tajjeb mhux nindanna għax nindanna jienu ta' madwari u ta' maġembi u ta' qudiem u ta' warajja. U meta nobduh ikonna diġà l-ħlas fih innifsu. Imbagħad li noqogħdu nqabblu lil nfusna ma' ħadd ieħor issa dak li għadda ħajtu il-bot minnek se tagħtih l-istess. U inti kapaċi tifhem u tiġġudika minn xiex tkun għaddiet il-qalb ta' dak li jkun, milli ma' diffikultajiet, forsi milli ma' skandlu. Se ngergru mal-Mulej għaliex fl-aħħar sija tal-ġurnata jasal bil-ħnina tiegħu, bil-grazzja tiegħu u lil kulħadd jagħtih il-ħlas tal-ħniena. Aħna llum iridu nitolbuh il-Alla li jkollna l-qalb tixbaħ lil tiegħu. Jiena ħafna drabi meta nitonda l-ħajja tal-familja llum qed inselmu din l-għaqda tan-nanniet li qed tagħlaq 10 snin, jiena ninnota ħafna n-nanniet għax kultant in-nanniet man-neputijiet mhux muliedhom man-neputijiet għandhom komma naqra wiesa ħafna. U ngħid din in-nanniet minn fejn jitalmuha din l-imħabba partikolari, din il-ħniena, din il-ħarsa. Qisu tas-sitt tal-lum li tagħti l-kulħadd l-istess, ma toqgħodx tgħid isma' daka irrispettani ħafna, dik irrispettatni ftit. In-nanniet anke forsi għax ninsew ftit meta nkunu anzjani jgħidu għax għadni ma nafx eżatt, imma jgħidu tibda tinsa, tiftakar tal-antik, imma tibda tinsa. U kultant tgħin li tinsa, kun hemm xi ħadd jgħidlek xi kelma ħażina jew jibsa tinsija malajr aħjar. Il-grazzja li l-Mulej berikna biha meta nimmaturaw. Jibda jnessina ħafna affarijiet. Kultant ifakkarna xi bluha tal-antik, imma ħalli dik. Imma dik ifakkarilna forsi biex aħna nkunu bħalu nħennu iżjed. U jiena meta ninnota n-nanniet ngħid naħseb jiena l-Mulej ikun tom fil-maturità tagħhom lin-nanniet xrara mill-qalb tiegħu. Għax in-nanna ġie nepputi ilu ma jara u tagħmillu festa. Jiġi li oħor jara kuljum tagħmillu l-istess, kieku joqogħdu jkejlu daw, jispiċċaw bil-geddum.
uħod minnhom. U l-mulej jallimna isma' meta tqisu lilkom infuskom il-xulxin, toqgħodux tkejlu żejjed, ma jfissirx li ma jkunx hemm ġustizzja l-aħwa ta' il-ġustizzja tkun bejnietna x'inkella jkollna l-inkwiet. Imma meta naħsbu fuq Alla ejjew nitolbu, anzi ngħidulu mulej. Ftakar f'kulħadd. Għatina l-grazzja li aħna li ħdimna ftit iżjed ikonna l-ferħ li naraw magħna lil min sejjaħtlu naqra tard jew sejjaħtlu ma semakx mal-ewwel ħanajdu hekk. Aħna kultant il-mulej dejjem isejjaħ, imma aħna dejjem inkunu jew nisimgħu xi mużika favorita, jkollna widnejna bil-headphones jew dak li jkollhom illum ikollhom daw l-affarijiet żgħar hekk f'widnejhom iż-żgħażagħ. U kultant tarhom mexxin qed jitkellmu waħedhom, imma dan qed jitkellem waħdu, ma jkunx qed jitkellem waħdu. Ma llum bil-teknoloġija li hawn m'għandekx bżonn ħafna wires u ħafna kif drajna aħna biex tisma' biċċa mużika jrid ikollok ma nafx kemm il-metru wire u x'naf jien. U kultant aħna wkoll imma mhux minħabba l-mużika nittarxu lil Alla. Is-Salla sejħu għalih mhux jibqa' jsejjaħ, joħroġ kull siegħa jsejjaħ. Issa aħna se noħduha bi kbira għax isejjaħ lil kulħadd u jħenna l kulħadd għal kulħadd mhux dak li nixtiequ fuq id-dinja. Mela ejjew nikkalmaw naqra u ngħidulu isma' aħna issa wara kollox li qed nippretendu li se jkollna kif qed fil-bidu biċċa mill-kejk tajba, biċċi rasa fuqha forsi. Mhux aħjar tibda tħenna lina wkoll ma mmurx nispiċċaw b'xejn. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U mulej wieħed Ġesu Kristu, eben waħdini tal-Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, nadru aħna mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kolba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Iben, u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Fid-dawl ta' din il-kelma tal-Alla jew nitolbu id-dawl biex inħarsu lejn id-dinja, lejn ħutna l-bnedmin, lejn anfusna kif iħares lejna Alla. Nitolbu. Nitolbuk mulej id-don tal-paċenzja, il-ħniena u l-modrija għal xulxin. Nitolbu. Nitolbuk mulej bil-ħniena li tibqa' ssejjaħ lil kull wieħed waħda minna f'kull siegħa tal-ġurnata ta' ħajjitna u tistedinna nitlu għall-ħlas tiegħek. Nitolbu. Illum qegħdin nfakru wkoll jum ir-refuġjati u l-immigranti. Nixtieq nagħmel talba speċjali anke fid-dawl tat-tagħlim li tagħna l-Papa meta kien f'Marsilja, Franza, propju l-bieraħ u l-bieraħ tlula, u reġa' ħeġġiġna biex aħna nħarsu lejn dawħutna kif ħares lehom il-mulej
Għax huma wkoll ġbija ta' Alla, huma wkoll ħutna, huma wkoll qed iħabbtu fuq il-bieb tal-qalb tagħna. Nitolbu. Nitolbu għas-soċjetà Maltija biex qatt ma twebbes qalba għal kull min għandu bżonn l-għajnuna. Nitolbu. Illum ukoll hemm maratona ta' ġbir għal djar Bjorn, għal dawk li għandhom mart speċjali ħafna, għandna bżonn ħafna ngħinuhom u nixtieq nirringrazzja lil kulħadd minn issa ta' dawk kollha li se jgħinu f'din il-maratona ta' ġbir. U nsellem minn hawnhekk u nitlob ħafna għalih għall-Aziz Bjorn u għal Martu Marija wkoll u sħabhom. Nitolbu. Nitolbu kanna n-niet tagħna biex jibqgħu jgħallmuna kif inħobbu tassew. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. Ntatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu ibnek. Bl-emil tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-għajt konna meħlusa mid-dnub u l-madmat tal-mewt. U msejħin għal dan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon qaddis, poplu miksub, u li nxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li se jaħtinna mid-dlam għad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, baqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewiet l-art dunija bil-glorja tiegħek, ossanna fl-ogħla tas-smewik, inbirek minn ġej fis-sem il-mulej, ossanna fl-ogħla tas-smewik. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bagħti, ħal ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr. Tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzo Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jisħu lilna għal ħajja ta' dejjem.
ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddis, fit-tjiba tiegħek agħtina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-sorjiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu li raqgħuna f'din il-Knisja tagħhom li mexxew il-liturġija li animawha. Nixtieq nirringrazzja wkoll lill-Arċipriet tal-Imsida talli wkoll laqgħuna fil-parroċċa tiegħek. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Tal-lum minn din il-Knisja tas-Sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu. Din il-kongregazzjoni hija l-ewwel istitut reliġjuż tan-nisa imwaqqaf fil-Gżejjer Maltin minn Dun Giuseppe Diakono u Madre Margherita tal-Qalb ta' Ġesu fir-Rabat Għawdex fl-1880. Illum Suor Margherita hija ddikjarata venerabbli. Fi żmien li twaffqet il-kongregazzjoni, it-tfal ma kinux obbligati jmorru l-iskola. U wieħed mill-għanijiet tas-sorijiet kien li jiġbru l-tfal mit-triq u joffrulhom edukazzjoni u talim spiritwali. Illum il-kongregazzjoni għandha bosta djar, skejjel u djar tal-anzjani madwar Malta u Għawdex. Għandha wkoll lat ta' djar fl-Italja, il-Greċja, l-Ingilterra, l-Etjopja, il-Kenja, il-Pakistan, il-Brażil, l-Awstralja, il-Filippini u anke fil-Mozambik. Il-karizma partikolari ta' din il-kongregazzjoni hija dik ta' tpattija lejn il-qalb ta' Ġesu fl-Ewkaristija wara li jwieġbu kontinwament tal-istedina mħeġġa ta' Madre Margherita. Inħobbu l-imħabba li mhix maħbuba għax mhix magħrufa. B'dawk id-dettalji naslu fit-tmiem tal-Qudiesa. Aħna nkunu magħkom għada filgħodu bil-Qudiesa mill-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.